Fil-qorti kriminali Marco Vassallo ta' 48 sena instab ħati li kiteb kliem ta' mibeda fuq il-medja soċjali fil-konfront tal-Ministru Giulia Farrugia Portelli. Il-kumment sar taħt kumment li l-Ministru tellet brabta ma' ħidma tal-Gvern li hija kellha flimkien mal-Ministru Michael Falzon. Fil-kumment tiegħu l-akkużat uża l-aġġettivi ħmix tal-annimali u demel fil-konfront tal-Ministru Farrugia Portelli. L-akkużat ammetta l-akkużi miġuba kontrih u weħel multa ta' 1500 euro. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Charmaine Gallia ordnat lil Vassallo li ma jistax jagħmel kuntatt mal-Ministru Farrugia Portelli għal perjodu ta' 3 snin. Jekk tinkiser din l-ordni, l-akkużat ikollu jħallas multa ta' 7000 euro. Għal-Ministru Giulia Farrugia Portelli deret l-avukat Ramon Attar. L-aħwa George u Alfred De Giorgio appellaw id-deċiżjoni tal-qorti kontra talba tagħhom biex jiġi pospost il-ġuri li kellu jibda ftit tal-jimilu dan fuq il-premessa li l-avukati tal-għajnuna legali tagħhom ma kellhomx biżejjed żmien biex jippreparaw id-diviża tagħhom għall-ġuri. Dan anke fid-dawl l-avukat li kien jarrappreżenthom iddeċida lura fawissu li ma jkomplix jidher għalihom. Aktar kmieni din il-ġimgħa l-imħallef Audrey De Micoli ċaħdet it-talba tal-aħwa De Giorgio għal miżura interim biex tissospendi l-ġuri u ordnatilhom biex iħallsu l-ispejjeż brabta mat-talba li jagħmlu. L-imħallef iżda ddifferexxiet il-kawża kostituzzjonali li jagħmlu huma għal Novembru biex tisma' l-evidenza tagħhom. L-avukat tal-għajnuna legali Joseph Bonnici li qed jirrappreżenta lill-aħwa fl-appell tiegħu sostna li jekk iċċaħda l-miżura interim biex tissospendi l-ġuri ma tiġix irtirata, l-unika garanzja li hemm hija li drittijiet fundamentali tal-imputati se jinkisru. Żagħżugħ ta' 25 sena nata sentenza ta' 4 snin ħabs wara li nstab ħati li sraq minn ħanut tal-convenience f'Raħal ġdid. Il-każ seħħ fis-16 ta' April tal-2019 meta Xemizin Stafraġġ daħal fil-ħanut armat b'mus, żamm il-kaxxiera kontra l-volontà tagħha, darab mara li kienet qed tixtri dak il-ħin u seraq 330 euro fi flus kontanti. Iż-żagħżugħ kien ma' xi ħadd ieħor u tnejn kienu libsin barnuża meta daħlu jisirqu. Madankollu l-kaxxiera irnexxielha tixbidlu l-barnuża b'mod li deru xi tpinġijiet li għandu fonqu. F'dan il-mument il-persuna li kienet ma' Stafraġġ wadbeġ kaffa lejn il-kaxxiera u wara li serqu l-flus it-tnejn huma ħarbu minn fuq il-post. Mill-kundanna ta' 4 snin ħabs li natat lill-imputat se jitnaqqas kull żmien li jagħmel taħt arrest preventiv. Minn barra sentenza jrid iħallas 776 euro fi spejjeż tal-qorti u jrid irod lura il-flus li seraq. Floti tas-sentenza l-Maġistrat ġew mifsut innota li l-imputat ingħata diversi opportunitajiet biex jibdel ħajtu u jieħu l-għajnuna li kien hemm bżonn. Madankollu l-qorti qiset li m'għamilx l-almu tiegħu kollu biex huwa jaffaċċja l-problemi tiegħu u jibdel triqtu. Il-Maġistrat innota li fil-waqt li l-ammont misruq ma kienx ammont kbir, da ma jagħmilx il-każ anqas serju. Fil-waqt li nnota li żagħżugħ werwer il-ħaddiema u weġġel il xi ħadd, osserva li fl-aħħar mill-aħħar il-qorti trid tara li tipproteġġi lis-soċjetà ġenerali apparti li ssir ġustizzja.